Inselmulkom nilqawkom għal programmi ħorx rajt dan l-aħħar li llum se jlaqqana ma' Anton Grasso. Anton kiteb qatt kbir ta' kotba. L-ewwel ktieb tiegħu Il-Jieli bla qamar kien l-ewwel volum ta' stejjer osra tal-biża' li ħareġ bil-Malti u ħareġ għall-ewwel darba fl-1974 imbagħad reġa' ħareġ fl-1997. Xogħlijiet jinkludu essays, traduzzjonijiet, romanzi, studji, 27 volum ta' stejjer u awtobiografija. Fost xogħlijiet Enigma saret bħala sensiela televiżiva popolari ħafna. Fl-1981 huwa beda jaħdem bħala direttur tal-programmi mal-Istazzjon Televiżiv Nazzjonali u dan hemmhekk sal-2004. Allura Anton, xi rajt dan l-aħħar? Kważi ċertu niket ngħid li ma tantx qed naqra dan l-aħħar. Fil-fatt anki dik il-kilba kbira, dik il-ħerqa kbira li kelli lejn il-kitba bdiet. Però dal-programm instigani, imbuttani l-istedina tiegħu biex immur lura fil-ferrovija tan-nostalġija ta' meta kont nippubblika l-kodba li ħaditni lura għall-ewwel tip tiegħi kif int li ħareġ fl-1974 li bla qamar. Ma mhux daqshekk lura. Waqaft fin-1987 meta ppubblikajt it-tifla li jered. Dak iż-żmien kelli ftit aktar xahar u ftit inqas mhix. U tħabbibt ma' awtur li għalija kien isem ġdid kompletament. William Katz, l-awtur ta' Dead Dreams, li jiena kont libtu pubblikajtu kif għadlek fit-1987 u aktar tard reġa' ġie publikat. Jiena xtrajt dar romanz dal-ktieb mingħand ħabib tiegħi li kellu ħanut tal-kodba il-Ħamrun. U da ħabib kbir tiegħi da ppubblika li fuq 28 ktieb. Kien jammira ħafna l-kitba tiegħi. U jien qed bħal speċi paperback kont xtrajt u ma kont xtrajt il-volum hardback, dan ġabuli minn barra. U kontat da William Katz bħal speċi Dead Dreams mhix se joffri ġdid, għandha ħafna kodba tal-biża' fl-istudju tiegħi, però veru ftit huma l-awturi li jogħġbuni, mhux l-awturi biss. Sirt selettiv ħafna, kważi kattiv ħanuża il-kelma miegħi nnifsi, fimt? Ma nħux gosb kollox, anki ix-xogħlijiet tiegħi. Ma niddejjaq xejn, nerġa' ndurhom, jekk nista' nerġa' ndurhom, jekk ma nistax inwarrabhom. William Katz bdejt naqrah Dead Dreams u l-ewwel paragrafu tiegħu għadda l-bniedem kapaċi joffri xi ħaġa, kapaċi fil-fatt aktar il-qudiem, aktar wara, jiġifieri kont qlibt romanzi ieħor tiegħu għax saħħarni. Da romanzi bda hekk. It began like most horrors without warning. It would take more than a year to pass. Before it was over, it would fascinate a nation, terrorize a town and consume a family. Din il-ġrajja bdiet bħal bosta ġrajiet oħra bla twissija. Kella tuħu sena biex saħħret nazzjon, weruret belt u ħliet familja. Grazzi ħafna Anton, interessanti ħafna u naħseb ħafna telespettaturi se ifittxuh lil William Katz nistennukom tagħmlu dan fil-fatt u anke biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant taqrawhom Arnitfa kuljum.